L-ex kap nazzjonalista u kelliem tal-oppożizzjoni għal-finanzi Adrian Delija mill-ġdid reġa' ħareġ kontra s-sussidji tal-gvern fuq l-enerġija u saħansitra ddikjara li l-gvern ma jistax ikompli jintervjeni. Huwa qal dan f'artiklu ta' opinjoni fuq il-Gazzetta Times fejn tenna li l-proposti tat-taxxa tal-Partit Nazzjonalista matul din il-kampanja mhumiex miżuri iżolati. Adrian Delija qal li gvern Laburista dejjem ħadem li meta jinqalgħu diffikultajiet iqasmu aktar sussidji, bonuses u appoġġ mill-Istat. Però qal li filwaqt li l-assistenza temporanja xi drabi hija meħtieġa, il-Partit Nazzjonalista jemmen li Malta ma tistax tkompli tibni ekonomija dejjem aktar dipendenti fuq intervent kontinwu mill-Istat. Għalhekk qal li minflok il-gvern jgħin b'mod finanzjarju liċ ċittadini Maltin u Għawċin, aċċena li minflok il-Partit Nazzjonalista jemmen li n-nies għandhom iżommu aktar minn dak li jaqilgħu u jibnu reżiljenza finanzjarja aktar b'saħħitha b'mod indipendenti. Saħansitra qal li din il-filosofija tinsab fil-qalba tar-riformi tat-taxxa proposti mill-Partit Nazzjonalista matul din il-kampanja. B'dan jingħaqad ma' kitbiet oħra li jagħmel l-istess Delija fl-aħħar xhur u anke ma' dak li kien qal il-kap Nazzjonalista Alex Burch li s-sussidji huma short-lived. Jiġifieri s-sussidju l-gvern qed joħroġ miljuni fis-sena, però hija short-lived. Ġifieri kemm ħanibqgħu noħorġu miljuni. Fil-fatt Delija kien qal ukoll li s-sussidju tal-enerġija huwa short term u li mhuwiex għal dejjem. F'okkażjoni oħra qal li s-sussidji tal-enerġija li għad il-gvern sabiex itaffi l-piżijiet minn fuq il-familji u n-negozji mhumiex tarħab saħħitha.